Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Matul is-sena l-oħra ġew konfiskati iżjed minn €1,000,000 fi flus kontanti marbuta ma' traffikar ta' droga. B'din iċ-ċifra tkun l-ogħla waħda fl-aħħar 10 snin u d-doppju tas-sena ta' qabel. Dan fil-waqt li s-sena l-oħra il-Pulizija għamlu rekord fil-qabdiet ta' droga. Żvela dan il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Byron Camilleri waqt il-programm Insights fuq ix-xandir nazzjonali. Iżda mhux biss il-qabdiet ta' droga kienu kbar, iżda wkoll il-prosekuzzjonijiet marbutin ma' droga. U meta nitkellmu prosekuzzjonijiet, mhux biss prosekuzzjonijiet ta' traffikar ta' droga, mhux biss prosekuzzjonijiet ta' importazzjoni ta' droga, iżda wkoll ta' money laundering marbuta ma' droga, għaliex differenti minn qabel u anke l-istatistika li ħarġet minn mistoqsija parlamentari illi għamlu li Eġipt turi dan, illi qabel ma kienx jiġi adottat il-follow the money approach. U follow the money approach x'inhu? Illi meta inti taqbad id-droga, mhux taqbad id-droga u daqshekk, u mhux biss tipproċedi kontra dak jew dik il-persuna fil-qorti u daqshekk, iżda tara li l-kriminalità organizzata tweġġaħħa bl-iktar mod possibbli. Fl-istess programm, il-Ministru Camilleri għamel referenza għal 3 rapporti pubblikati fl-aħħar xhur. Ir-rapport tal-Eurobarometru mill-Kummissjoni Ewropea li jgħid li l-fiduċja tal-pubbliku fil-Korp tal-Pulizija żdiedet bi 15%, ir-rapport tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ippubblikat din il-ġimgħa li juri kif 90% tal-popolazzjoni għandha fiduċja fl-istess korp u r-rapport tal-Professur Xavier Formosa li jgħid kif il-kriminalità f'pajjiżna naqset b'5.4% matul is-sena li għaddiet. F'dan l-isfond il-Ministru Camilleri qal li meta l-Oppożizzjoni tajt li żdiedet il-kriminalità anke jekk il-figuri juru mod ieħor l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tkun qed tattakka lill-Pulizija stess. Però meta tgħid hekk mhux lili ta' tkunu qegħdin iweġġaw, mhux lili jkunu qed jippruvaw isawtu, tkun qed issawwat il dak il-pulizija bħalma rajna f'dak il-video illi jagħmel xogħlu bl-aqwa reqqa, bl-aqwa dedikazzjoni, bl-iktar mod professjonali kif iddielja ma' dak il-kras fi gżira. Meta mistoqsim il-preżentatur tal-programm, il-Ministru Camilleri qal kif l-investiment qawwi li sar fil-Korp tal-Pulizija fl-aħħar snin kien strumentali għal dawn is-suċċessi miksuba mill-istess korp. Apparti investiment fir-riżors uman, il-Ministru spjega kif sar ukoll investiment fl-għodda u t-tagħmir li l-uffiċjali juża fil-qagħdi ta' dmirietu. Għandek ħafna affarijiet oħrajn, il-body cams li kienet waħda mill-iktar affarijiet li bidlet il-mod kif jaħdem pulizija u anke tip ta' allegazzjonijiet li jsir fuqhom. Kellek investimenti oħra bħat taħriġ bħal simulators, investimenti oħra marbutin ma' teknoloġija. Il-Ministru Byron Camilleri qal ukoll kif it-trasformazzjoni li għaddejja fil-Korp tal-Pulizija kienet teħtieġ ukoll bidla fil-mentalità. Jiena sibt sitwazzjoni fejn l-uffiċjal tal-Korp tal-Pulizija Fassa, pereżempju, fil-għodu kien jinvestiga serqa. F'nofsinhar jagħmel xogħol ieħor investigattiv jew kien xogħol ieħor polizjesk. U fl-għaxija jrid inaddaf l-assa. B'kull rispett lejn min inaddaf u l-umiltà u nirrispetta ħafna daw il-persuni, però ma ħsibx li huwa xogħol li għandu jagħmel pulizija. Fl-istess programm, il-Ministru Byron Camilleri tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni tal-ħabs. Sostna li matul is-sena li għaddiet saru l-akbar numru ta' testijiet ta' droga fuq il-priġunieri b'dawk pożittivi jkunu lanqas fl-aħħar snin. Qal li llum il-ħabs huwa post ta' riabilitazzjoni u mhux post mifni bid-droga u l-vjolenza. Temm jgħid li għall-ewwel darba infetħet family room il-barra mill-binja tal-ħabs f'Kordin fejn il-priġunieri jkunu jistgħu qattaw ftit ħin ta' kwalità ma' tfal tagħhom barra l-ambjent tal-ħabs.